il-Partit Nazjonalista jaqbel ma Roberta Mizzola li l-Unjoni Ewropea għandha ton fuq iżjed fuq l-armamenti. id tal-Partit Nazjonalista permezz tal-deputati Mark Amut u Bernis Bonello kienet ċara. Taqblu ma Robert li l-Europa tritt l-investiment fl-armamenti għalikom it-nejn. Iva jowle. Importanti l-Europa iżit n-nafqa fuq id Il-deputat nazjonalista Bernice Bonello affermat il-pozizjoni tal partit nazjonalista. Inkompli ma dak l-onorevoli. Fl-ħarsijat, is sit autorevoli politiko ikwota lil mezzola tajt li l-Europa għanda is saħħa l-armamenti taħħa u tkun lesta għallin għala. Mezzola sostit l-Parlament Ewropew għandu jkompli jim botta is xiri konġunt u biex ikunem zvilup ta' armi li jiġu finanzjati mill-Unjoni Ewropea. Metzola għalet li l-Forza Ewropea tritt t-komplementa il-qawit ta' NATO. Il-politiko innota kif daninat wara ħabib tal-istess Metzola u ta' Simon Buzutil Manfred Weber appella biex l-Ewropa t bl-armi bl nuklejali kontra Russja. Weber u il-kap tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew li PP li fih emmimsihab il-Partit Nazjonalista.